Il-Prim Ministru Robert Abela illi f'din il-kariga jirrappreżenta lil poplu Malti u Wawċi kollu uża r-radju tal-Partit Laburista biex jaġġorna lin-nazzjon fuq l-aħħar żviluppi relatati mal-pandemija. Dan hekk kif it-tlieta filgħodu Abela insista illi pajjiżna għandu jipprepara ruħu għal sajf ta' turiżmu filwaqt li saq li dak li qed ngħixu illum huwa frott ta' deċiżjonijiet strateġiċi mingħajr ma fakkar fil-messaġġi li kien għadda lin-nazzjon lejliet l-ewwel tas-sena. Sa Marzu irrid li nkunu rkuprajna sew. Sa Mejju business as usual. Fuq ir-Radju Laburista, il-Prim Ministru ta' xjefhem li wara l-11 ta' April l-iskejjel se jkunu qed jinfetħu. Posta saħħu li din l-intervista kienet konferma oħra li l-Prim Ministru Robert Abela għadu ma rjalizzax li fil-kariga tiegħu qiegħed jirrappreżenta lil poplu kollu u mhux lil partitarji laburisti biss. U suġġetti bħal Covid kellhom l-ewwel jiġu indirizzati b'mod għal kollox differenti. Dan anke fl-ambitu tal-fatt li Abela tratta wkoll temi oħra ta' interess nazzjonali bħalma huma l-White Paper tal-Kannabis u żjara riċenti li kellu fil-Libja. Intant, matul din l-intervista, il-mexxej Laburista sostna li qed jiddejjaq mill-oppożizzjoni u nfex f'attak partiġan fuq il-Partit Nazzjonalista meta l-Ewropa kollha mixaw l-ballegazzjoni waħda wara l-oħra ħerġin mill-Kuraturi ta' Kastilja.